Mela, nsellem il-followers tagħna il-programm ieħor bejn il-ħbieb. Illum għandi żewġ diretturi ta' gazzetta partikolari, il-Beżżul Biesel. Mela, gazzetta kif qed naraw magħmula fuq il-karti, mhux online, naħseb mur daqsxejn retro, imma qabel ngħaddu għal din. Ejja nibdew introduċu lilkom innifiskom François u għandi il-Jessica. Tajjeb, daw żewġ diretturi ma xi ħadd ieħor hekk. Ejwa. Sa nsemmu wkoll. Fidejk François, minu François? Ifimni, bħala rwol qed tgħid tal-gazzetta. Rwol u x'tagħmel. Jiena kif tgħid il-background tiegħi huwa fil-pinġija ġifieri, speċi l-illustratur niġi. Anke studjajt fil-graphic design u hekk ġifieri dejjem kont inkulkat fil-dak li huwa artistiku insomma. U tpinġijiet u hekk ġifieri influenzat ħafna mit-tpinġija barranija, eżempju frankofona u hekk ġifieri. Dak huwa kemm bejwet u ieħor il-background tiegħi. Bħala ġifieri biex il-gazzetta bdiet għax konna 3 min nies ġifieri u Redent qiegħed mhux qiegħed magħna llum. Intom it-tnejn u Redent. Tlieta jiena u Redent ġifieri l-irwoli mqasmin ġifieri kulħadd jgħin u jagħmel xi ħaġa, eżempju, Redent ukoll huwa artisti pinġi fiha, anke Jessica ġifieri artista m'għandha aktar rwol ta' disin ġifieri. Ġifieri anke bħala tfassil nieħu bejgħod ieħor ħsiebha jien u jiena u Redent bejgħod nfasslu għandna nies oħrajn jgħinuna. Jiġifieri dak hu l-iżjed nista' ngħid. U Jessica? Ifni, jiena li nieħossib id-disin tal-gazzetta, ġifieri fejn Redent u François pinġu jien ħossib li naqqat kollox flimkien u kif ukoll ngħinu anke fil-kulur għax fil-bidu konna niddeċiedu jekk nagħmlux kulur jew la l-gazzetta u morna l-kulur għax anke tattira aktar lajn u tattira lin-nies kif ukoll xi ħaġa differenti. Ġifieri jiena li nagħti l-kulur nagħmel id-disin kif ukoll ngħin anke ċertu marketing tal-Beżżul Biesel. U ideatu. Edin Group. Edin Group, isek anke mhux b'daqshekk faċli kif tista' jien naf tagħti definizzjoni eżatta x'inhu l-irwol. Eżatt. Hemm ftit ta' bejgħet ieħor ġifieri eżempju meta niġu biex naqduha. Kunu jiena u Jessica ħafna midrabi u naraw speċi nfasslu eżempju dil-paġna ħadd jiġi da suġġett imur ma da eżempju se jkompli hekk ġifieri. Interessanti kif qed taħdmu bħala grupp. Qed issibu diffikultà ma taħdmu bħala grupp għax ikun hemm. Għax anke aħna ta' ġifieri bħala gazzetta fis-sensu bħala online u anke l-podcast insibu ħafna diffikultajiet ġifieri nimmaġina. Naħseb il-ħaġa interessanti tagħha li ħafna nies forsi ma jħossuhomx daqshekk kif tgħid komdi jaħdmu fi grupp. Din xi ħaġa li nesperjenzaw. Eżatt, jien kont eżempju naħseb li jien bejgħod ieħor hekk ukoll, imma naħseb hija ħaġa interessanti li tidħol f'proġett tgħid eżempju naħdem man-nies għax kien hemm ċertu ideat u affarijiet li jiġu kompromizzati minn naħa tiegħek eżempju jekk min eżempju l-idejat tiegħu jgħaddu li żjed ukoll ġieli xi kuntant ġifieri kollok tibbilanċja jisek naħseb tagħmilha interessanti huwa proċess interessanti. U fl-aħħar prodott li joħroġ xi drabi jkun aħjar milli meta jkun ħarġu individwu. Il-kollettiva ġieli tgħin meta tiġi biex toħloq xi ħaġa ġifieri. U kulħadd ikollu t-talenti u kif jaħdem ix-xogħol u fim ġifieri kollok diversi punti u idejat minn kulħadd. L-importanti kulħadd jaraf li fl-aħħar mill-aħħar dawwa proġett ta' grupp u jekk hux ġiex minn nies li ta' iżjed isek tikkonsidra dik. Jiġifieri il-prodott finali qatt ma ħajkun eżatt kif immaġinajtu u kif ridtu inti eżatt. Allura jisek tiftaħ daqsxejn dak il-bibien fejn isek taċċetta u tgħid eżempju dan huwa ħaġa li ħarġuh grupp ta' nies. Allura jirrefletti dik il-parti minn kull persuna sa ċertu. Jisu għandek għanajdu hekk għandek il-mix kollu u għaddaftu ġa bawl ħawattu mbagħad ħareġ il-kejk imħawwar għanajdu hekk u toma tajba finalment, jiġifieri toma tajba. Imma sakemm jasal semmek ikun hemm dik id-daqsxejn. L-ikbar aspett huwa l-ħin. L-ikbar aspett il-ġirja wara l-ħin għaliex
jiena naħħar waħda, jien li naqqat kollox, ġifiri l-artisti jridu l-ewwel jiżviluppaw l-idejat tieħu l-ħin, ħafna iktar ħin mill tpinġija fin-nifisha. Mbagħad għandek il-tpinġija, għandek il-kulur, għandek ovvjament l-artikli wkoll, ma l-artikli ħafna midrabi jmorru ma' tpinġija, ġifiri kollok it-tpinġija lesta biex huma jistgħu jikbu l-artikli fuq it-tpinġija, ħafna midrabi François jikteb l-artikli, imma tikonna aktar nies anka volontarji għax tista' anka tipparteċipa fiha. Imma rridu nżommu xorta limitata ta' min jipparteċipa. Meta tipparteċipa ġifieri xi ħadd jagħmel xi blog jew ma nafx. Xi ħadd jagħmel artiklu jew jpinġi tpinġija. Xi drabi bit-tema jew eżempju jkunu qed juru l-iskill tagħhom fiha u aħna ntuhom mbagħad it-tema u jistgħu jpinġulna forsi għal ħarġa li jmiss ikollna xi idea. Però mhux dejjem nużawha, ġifieri għax skont kif toħroġ, għax fl-aħħar mill-aħħar din uħorġu prodott b'ċertu kwalità u ċertu valur u tittara li toqgħod mhux dejjem joqogħdu ma kollox. Interessanti anke qed tiftħu għal soħra l-ispazju tagħkom. Ma naħseb dik anke anyway aħna qed nagħmlu dis-sistema speċi, x'anke podcast u hekk u dejjem nikbru taħt l-istess kappa ta' PM News. Ġifieri qed nara xejn assomiljanza bejn din bejn kif qed taħdmu intom forsi anke kif naħdmu aħna li huwa diffiċli onestament. Nifhemkom għax veru diffiċli. Qabel idea tiegħu u tagħmel li kejk tgħaddi minn proċess. Naħseb imma f'każ bħal da fejn viżi jkollok ikun isu editorjali ġifieri inti ikollok xi ħadd ġifieri li jikkoordina diktejn ġifieri. Ma jistax ikollok kwad isu qatta tiġi ferferri. Finalment ikun hemm editur, mhux hekk, ċaħat imma nafx minnkom l-editur jew. Il-maġġor parti jien niġi imma naħseb eżempju jien ngħaddija ma' ħafna nies differenti wkoll. Għax jiena opinjonijiet u. Għax jiena eżempju ġieli n-nota ngħid eżempju nkun irid xi ħaġa ċertu mod fissa tinqad dak il-karattru, mbagħad ninduna li ħajjar tgħaddi minn għajnejn oħrajn eżempju jagħtu punta di vista differenti. Imma ekku irid ikollok ċertu direzzjoni fiha ġifieri, u mbagħad u mhux għax li jkun jien naf l-aktar rwol prinċipali ta' ġifieri għax kulħadd għandu rwol importanti fiha ġifieri. Imma l-importanti il-prodott. Fl-aħħar mill-aħħar il-prodott irid joħroġ għax in-nies li ħajaraw il-gazzetta ġifieri finalment. U finalment x'inhu jsir. Għas importanti vera min. Ħadd ma qed jagħti każ. Ġifieri. Fis-sens li l-importanti fl-aħħar mill-aħħar li n-nies ħadd iġi għandhom il-gazzetta u ħajaqraw whatever. U jiena qed nara vivaċi ħafna bħala kulur u hekk ġifieri veru interessanti, anke l-karta tagħha użajtu karti mhux ħanejtek ta' gazzetta normali, dik ta' action. Issa dik differenti eżempju wkoll għax dik l-ewwel ħarġa uħriġna għand printer differenti u di mbagħad morna għand printer ieħor u di iżjed aktar ħoxna. U akbar. Anke il-format u akbar, eventualment l-ewwel ħarġa noħorġu wkoll fuq dak il-format ġifieri. Eżgu ikbar bħala paġna żatt. Mhux naqra ikbar. Tinħass aħjar ġifieri fl-idej. Bħala karta. Ħeħxen u anke aktar bajda. Dik kien anqas bajda. Ta' kwalità aħjar, ġifieri qed tużaw il-kwalità għanejtek anke biex tagħmlu għal il-gazzetta. Importanti huwa ġifieri gazzetta komika, ma sejħilna komika għax hemm l-użu ta' comics ġifieri, ma mhux hemm għandek l-artikli, artikoletti ġifieri fiha, ma fl-aħħar għandek fiha għandek is-satira ġifieri. Eżatt. Tista' sejja gazzetta satirika. Ma peress li qedna nilagħbu naqra bil-kliem gazzetta komika, fimt? U l-qabla aħmar speċi tagħmel interessantissima u naħseb l-ewwel waħda ta' xorta le jew kien hemm xi oħra. Kien hemm gazzetti satiriċi qabel. Imma bħala forsi dak l-element iżjed fejn għandek iżjed karikaturi u tpinġijiet u comics li qegħdin jiddesiminaw iċ-ċajta satirika f'dik il-forma naħseb minn tal-ewwel. Ngħidlek se taqgħod mar iċċekkjajt qabel ġifieri xaħat Kemm xi antika. Naħseb li rajt kienu gazzetti satiriċi li għal maġġor parti kellhom ħafna kidba ġifieri li għandna wkoll fiha, ma naħseb peress li anke llum fi żmien tal-lum il-qari ġifieri waqaf ħafna ġifieri taffa ftit ħafna il-qari. Allura miżjed nies jisom iridu jħarsu lejn l-istampi. Għamiltuh bħala kif taqbad tgħid. Peress li hija vivaċi bħala gazzetta li jkun anke lajn taqbdu. Le, l-iktar li taqbadhom onestament. Il-front page. Il-fatt li gazzetta.
Let's go. Il-fat li gazzetta għax il-gazzetti l-lum ġurnata tispiċċaw, patat Let's go. Times. Infatti anka konna ħwienet li biħużit minn di mill-Times, għax il-Times, anka mux Times biss, ġifiri, ma kolla kemmu maktar din online. Ekku. Għalla ħafna nisi marru online. Għalijom, aħna infatti ma rridux namlu online kemm jista' jkun. Palessa mijiex infatti. Għandkom idea tajba, u naqbel ma'kom, u ma nafx ħadab konna nitkellmu f'dak il-bar il-belt, fejn di tinbiħ ukoll. Issa semmu fejn tinbiħ, il-gazzetta ħalli n-nies jisibuha fejn tinbiħ ħalli għanibdew minn bħala ħwienet outlets. Il-postijiet palissa bħala eżempju lokaltajiet għandek l-Imsida, Birkirkara, l-Belt. Għanna ftit minn. U bħala eżempju postijiet irridu nsemmu għandek il-belt eżempju lokal, ġugar, Garja Art Studio, ġviri, għandek il-konċett ukoll bħalissa għandek ukoll jekk eżempju, għandna xi 20 post għandna l-Imsida il-Printing Dome, Forbidden Power, ġifiri. Kull ħarġa noħorġu aħna. Stationaries. Edina, right. Għax drabi nżidu, xi drabi naqsu ġifiri. Dejjem aħna fuq il-mezzi soċjali għandna Instagram u Facebook, dejjem nippromovu hemmhekk fejn tinbieħu hekk għax importanti għax jista' jkun mal-ħaġa jmiss forsi nżidu xi ftit iżjed. Ġifieri dejjem noħorġu ma' kull ħarġa fejn biex dejjem jżommu anke ġurnati fejn jistgħu jixtruha, però anke dejjem nagħmluha fuq online. Għandna anke newsletter ġifieri biex inti tkun aġġornat mal-ewwel meta toħroġ u fejn. Teknikament wieħed jista' biss imur fil-mezzi soċjali u jkun jaf xorta, għaxet nejdulu ġifiri, dak kien l-iskop tijaw ġifiri. Ġifiri anka station, suppos, sempi ċertu stationaries bħal crayons, jek inti aktar li naħta attar tal-lija għandek kol Eduline. Rabat għanna kol? Collins. Collins, all right. Collins Station Rabat. Ġifiri, mifroxin u jekk imorru ġifiri fuq il-Facebook jisibu ġifiri hemmhekk hemm. Il-Facebook page tagħkom li hija il-Beżżul Biżel. Għalli jitlu hemmhekk, ġifieri min irid jidħol hemmhekk jagħmel follow ukoll għalli jkun jaf x'inhu għaddej. Li qed nara interessanti ħafna il-gazzetta illi vera tmorru lura, tmorru jiskom retro toħorġu l-gazzetta fuq il-karti, però hawnhekk jien qed nara element illi illum qed nara ħafna ċensura fuq il-Facebook, fuq il-profiles, din iċ-ċensura ma tiżistix. Ekku. Ġifieri kemm mortu lura, kultant meta konna aħjar, meta konna kważi jar, ma fis-sens ma kenniex dik iċ-ċensura qabel ma tiżistix. Għax huwa prodott fiżiku. Għax prodott fiżiku, ma jistax il-Facebook jekk jgħidlek isma' inti jekk tibdin hawnhekk u ħanalaqlek il-page jew xagħti rrapportak. Jew pinġejt xi ħaġa u jneħħielek. Eżatt, ġifieri jiena qed nara ġifieri illi hija ħafna favur il-libertà tal-espressjoni din, ġifieri bħala gazzetta li magħmula fuq il-karta, ġifieri nilkom proset u proset inbija din għax vera qed nara. Dak u mill-iskopijiet u taħħax. Antiċensura. Il-gazzetta ħafna ċensura. Hemm eżempju anke barra, eżempju fejn qiegħda ssir li qegħdin imorru lura għal dak il-format ta' jekkux qed tiddisemina informazzjoni fil-kastana, eżempju maħniex qed nagħtu informazzjoni eżempju ta' jiena kredibbli, eżempju, fimt imma qegħdin forsi ngħidu xi ħaġa, eżempju nitkellem fuq ċertu suġġetti, għandhom spinta satirika, kommentarju ġifieri soċjali fuq u dak u qed mill-iskopijiet ta' ġifieri aħna maħniex hawn biex nrednu n-nies fimtu ngħidulhom x'għandhom jemnu ma jemnux jew eżempju fim kif spinta ta' opinjoni imma miċċajt fiha u ċajt ħafna drabi l-umur ikellimek inegżek ġifieri jkun qed xorta tkun qed tgħid xi ħaġa bl-umur bis-sugu. U dak hu x-xogħol tal-gazzetta u xek. Li qed nara xi ħaġa interessanti anke kif tiktbu titles Malta Miss Ħuta. Interessantissimo għax anke l-idea biex iġġibuha u għamiltuha forma ta' tipo ta' xi ħatta ħuta, interessanti, ġifieri. Għax Malta hija forma ta' ħuta. Forma ta' ħuta. Ġifieri, eżatt. U dik kif ġiet l-idea hekk ġifieri, meta miket l-idea din, għax interessantissima. L-idea kienet taħlita bejti u ta' missieri wkoll ġifieri għax missieri jgħin wara l-kwinti. Ġifieri jisu l-orrif li tmurandu ġib il-ċertu informazzjoni. Kulkat ukoll fil-comics. Siru kol kat comics u kol ġifiri anka jgħin fċertu eżempju f'din anka għamel komiku stess u ċertu artikli ġifiri għet nġibu għajnuna u kol li tejna ħafna speċjalment minn aspetta artikli u kom għajnuna minn kullu. Eżat, ġifiri drabi kunem jisom
naħseb li U bil-Malti, ġifiri hawnhekk terġgħu tgħid qed tikbu bil-Malti. Kollox Malti, kollox Malti. Kollox Malti, ġifiri qegħdin terġgħu tgħid. Tittoqgħod dikkorreġu tagħmlu l-Malti mhix daqshekk Eżatt. faċli ġifieri u għandkom xi ħadd li ċekkja l-ispell check jew intom stess. niċċekjaw. Aħna niċċekkjaw. Għandna min niċċekkjajsu. Għanna min Affarijiet jiċċekkjaw. jaħarbu ġifieri peress li. Hija ħarba affarijiet. Peress li għandna kull xahar, tifhem. Aħna Malta m'għandniex bħal grammar jew hekk speċi M'għandniex dik Tuża vera. dizzjonarju? Dik- Nużaw dizzjonarju uffiċjali, ġifiri mhux kemm tfittex online, ġifiri tuża dizzjonarji differenti wkoll u anka min ikun iktar inkulkat fil-Malti, jkun anka forsi jkun studja fil-Malti, niċċekkjaw magħhom ukoll ċertu aspetti. Organizzati. Iva, Organizzati. le, le. Qegħdin tagħmlu biċċa xogħol Organizzati. tajba ħafna. Proset. Bat skoprejna li eżempju, ċertu klima eżempju, vera, il-Malti bekk naħseb marlura kemm xejn, għax bej in-nies bejnietom ma jitkellmux daqshekk, ġifieri jew jużaw ħafna eżempju l-Ingliż biex jimlew eżempju fil-vojt tal-vokabularju tagħhom ma jkunux jafu eżempju ċertu kelma u hekk. U L-aktar ma jinkitib. niskopru, L-aktar ma jinkitibx Ma jinkitibx, il-Malti. naħseb Ma in-nies nikbux iktar ma kowzi jitkellmux. nikbu. Għax nitkellmu għadna għazajra komuni, imma biex tikteb ħafna jikbu Ma bl-Inglis. madix daqshekk, iktar għal-ġenerazzjoni tagħna eżempju iżjed u iżjed tista' tara kif tkellem il-min tkellem, ġifieri l-użu tal-Malti huwa qed isir inqas u inqas għax bejn x'qed nikkonsma wkoll dik parti minnha wkoll Eżatt. raġuni għax naħseb għax jiena rrid li n-nies jibdew jikkonsmaw anke xi ħaġa Maltija u xi drabi u da għandu aspett divertenti fih, ġifieri u divertiment fl-aħħar mill-aħħar, ġifieri inti taqra biex titħaq, ġifieri mhix ġifieri ma Xaġa serja. ekku naħseb Qed nigges ukoll. Li trid tkisser rasek biex tifhem jew jżeg ma jkollok xab tittaqra Yes. daqshekk jisek. Tista' tieħu aspetti differenti minna skont ikollok xab tittaqra, jekk għandek xab tittaqra viżwalment biss, jekk għandek xtaqra fil-viżwal għax kunna aktar ħafif ħabba li nqas kliem fil-comics. Alright. Ġifieri għandek ħafna aspetti fija skont l-aptit jisek anke toħodha bil-mod, m'għandekx xerfej taġġax għandek xar. Ġifieri se taqra film fit-tem tiegħek, timxa kuljum. U xar n-nies huwa forsi twil imma likom Le, verament mhux Ġimgħa. nimmaġinax da xogħol fija xogħol. jaddi ma jarafna. Fija xogħol hu. Ejwi. Ġifieri xar, ġifieri mhux ħansaqsikom jekk hux ħatamlu iktar għax nimmaġina fija ħafna xogħol fis-sens toħorġu iktar bħala da fis-sens kull xar. Iktar bħala qasir żmien ħanejdu hekk intensità. Nixtiequ ħafna, però l-unika ħaġa li t-tlieta li aħna għandna full time. Ix-xogħol tagħkom personali. Għandna xogħol tagħna personali, ġifieri. U qed tagħmluha part-time. U diet namlu, eżatt, ġifieri diet namluha wara l-ħin tax-xogħol, ġifieri tieħu ħafna mill-ħin tagħna. U qed nippruvaw norganizzaw kemm nistgħu dejjem norganizzaw il-ħin, imma l-ħin speċjalment lejn l-aħħar ġimgħa tkun vera sekkata. Tkun vera sekkata. Imma dejjem irnexxiena fl-aħħar mill-aħħar dejjem nimbuttaw u dejjem mbagħad jerġa' noħorġu prodott u nkunu hekk soddisfatti l-fatt li ħriġna prodott u n-nies toġobhom ukoll. Żgur, nimmaġa tinbih. Qed tinbih iwa, għandna anke nies interessati ġifieri fiha segwaċi u hekk, ġifieri bil-mod il-mod qed intellaw l-interess. Proset għax vera biċċa xogħol qed tagħmlu biċċa xogħol ħanejlek kbira hekk nara. Anke l-fatt li tkunu ħafna nies irnexxinkom tingħaqdu toħorġu dal-prodott. Ġifieri Issa fil-fatt tista' il-pass li jmiss u li nifirxu iżjed. Qed naħdmu fuq website, qed naħdmu fuq aktar marketing eżempju, nippruvaw reklamari ġifieri u nippruvaw nifirxu iżjed anke fuq il-mezzi soċjali nies jinsertaw ġifieri, allura irridu nifirxu iżjed ħalli għax naħseb ħafna nies anke ninsertaw nies ma jkunux jafu bl-eżistenza tagħha. L-udjenza taħsebha żgħira l-ewwel għax limitat bil-postijiet u kemm tbieħu bħala naħseb aħna kull xahar, l-ewwel xahar kienet tajjeb naħseb bejn 200-250 kilna. Mbagħad dak kellna l-Comic Con eżempju għenitna ġifieri għax bejna xi 100 flejl ġifieri dakinhar. Mbagħad ovvjament kellek fil-ħwienet ġifieri żieda ta' 150 jew xi ħaġa. U fix-xhur ta' wara milli nistgħu naraw ġifieri eżempju di sissa x'għadha ċertu ħwienet di għax aħna ma neħdux kollox lura għax il-ħwienet stess jgħidu nisma' Allura Allura sissa naħseb xi 180, 200, nqorbu l-200 u di kemm xejn inqas ġifieri. Dija minnija f'ġimgħatej teknikament kważi. Għax bażikament di ħarġet fl-aħħar ta' Novembru u din ħarġet f'Diċembru imma fil-nofs normalment fl-aħħar tax-xahar noħorġuhom. Insomma fil-23.
23 ta' Diċembru. Fil-ġimgħa ta' 18, skużani. U ma intom toqtu ġej korrenti jew nkella Temi korrenti huwa. temmi korrenti, ora ġifieri bil-forsi tbiddel mbagħad. Ikun hemm. Ma diħriġni kmini għax ħabba l-miliet. Ħabba l-miliet. Ħabba biex anka n-nies jekk iridu jixtru għall-miliet, fim diġi kollhom naqa' ċans, anka jrid jixtru regali u Sigrid Santa jew hekk, ġifieri ridna noħorġu qabel għal dak l-aspett. Bħala prezz. Peress li San Niklaw mbagħad jitlaq, ġifieri u jiġi u jitlaq. Kif jiġu jitlaq? Jiġi jitlaq u ġifieri qabel miliet. Jkun qed jipprepara, mbagħad jiġi l-miliet jekk tbieħħa wara l-miliet kun ta' relevanti miskin. Eżatt. Ħawa l-miliet, eżatt, ma diġ relevanti, eżatt. Bħala prezz 3 euro, 360, ġifieri mhix għolja xejn. Għax-xogħol li fija ovvjament, kulli mhix għolja xejn. Għalhekk għamilni hemm wkoll irħies għax anke n-nies jistgħu U darba f'xahru. jaffordjaw mhix xi ħaġa expensive mhux jisa xi ħaġa li trid vera tonfoq fiha u jisek u tista' tixtriha kull xahar. Eżatt. U anke bħala kollezzjoni, nimmaġina min li forsi kollezzjona Għandna nies interessati hija. U verament ġifieri fija xogħol artistiku xi naqallib naqra ġifieri bħala comics u hekk ġifieri tiddaħ anke jien qed naraw hekk kombinazzjoni fuq il-pages. Imma vera tajba ġifieri. Għandha tifsira dik. Nies jaħsbu eżempju li eżempju ċertu tpinġi għandha ċertu konnotazzjoni. Eżatt. Ma tkun tfisser xi ħaġa. Bħala comics fija interessantissima. Jien naħseb jekk wieħed irid jara minn dak l-aspetti il-preġu tagħha u possibilment l-utilizzazzjoni tal-tpinġijiet fil-format ta' gazzetta li ġifieri għal forsi Marta forsi jew tal-ewwel imma di ma ssirx barra ssir ħafna eżempju fi Franza dan huwa xi ħaġa li issir ġifieri għandek Charlie Hebdo għandek daw ħafna ġifieri l-fakir daw ġifieri u jbijaw ħafna kopji u hemm domanda li ġifieri. Ħadd nikżuk qed inħossok jien. Qed inħossok ħadd nikżuk fix-xhur li ġejjin. Qed issemmi li daqsxejn il-Charlie. Hija eżempju kienet ma kienx daqshekk b'saħħitha bħala fis-sens tingiż ma politika ma kienet flit li xejn. F'daw hemm iżjed jiġifieri fis-sens pożizzjoni għal maġġor parti apolitika ġifieri xi aħna idea tajba. Eżatt. Għax Marta hawn bżonn iktar tingiż fuq speċjalment il-politikanti. Mela. Parti minn hekk prodotti fiżiċi wkoll. Għax prodotti fiżiċi għandna għax eżempju jgħidu bħal Franza peress li m'hemmx gazzetta waħda jew tnejn, hemm ħafna u hemm interess u domanda. Malta ma nix daqshekk domanda. Allura nittamaw li sakemm sakemm ikunu nistgħu naffordjaw anke il-printing, għax il-printing qed imut. Suġġett naraw, Times u qed imutu. Jiġifieri il-fiżiċi, il-online all right. Allura nisperaw li nkunu nistgħu anke nibqgħu nipproduċu anke għax anke nissapportjaw dawk il-printers ukoll. Xogħol u l-business tagħhom imut kompletament jekk ma nipproduċu dawn l-affarijiet. Bis-saħħa tagħkom qed inkomplu il-fiżiku. U importantissimu li l-fiżiku jibqa' għaddej kif qed ngħidu l-mod taċ-ċensura li ħadd ma jista' jwafqek. B'din ħadd ma jista' jwafqek, ġifieri mhix bħal Facebook, Instagram jew whatever li jaqbad jiġielek isma' ħi. Alla jaqraq il-page. Illum qed narawha ġifieri aħna bażikament fuq ix-xejn jirrapportawna u jipprova jaqraq il-page ġala qilna darba il-page fuq ix-xejn għaliex ġibna għamilna program għaw mort nintervista mort nixbet live ta' normal l-ewwel. Saħna xo għanna, mort nixbet fejn. Ġib laħbar. Eżatt, ġib laħbar. U ċensurawna, rapportawna u għalqonna l-paġna, bum. Issa raġajna għax għamilna program ġibna l-fader David. Tajjeb, all right, ma għajxejn daqas fil-program, u ma ġastax tal-lajna fuq il-Facebook. Lajna flek. Ġiviri, bdina ma sax għamiljelek. Le, l-unika mod u billi jinnaf tiġi taħsix stat dittatorjal li jibbat responsabli u jinneħuwa mill-ħuwina ġifiri jew li ma jistax għamilkom u li ma jistax ġifiri ma jistax għax antikostituzzjonali ġifiri intom bil-kostituzzjoni tista' taqbad u tagħmel gazzetta ġifiri u dik issa biħata wkoll anke kulħadd ġifiri di kulħadd jista' jagħmelha anke qed ngħidu tkun gazzetta informatika u aħbarijiet. Ġifiri aħna ovvjament morna din ir-rotta għax għandna dan il-specialist font artistiku ġifiri u jiena dejjem rid ġifiri li nintroduċi anka speċi dan il-format ta' comics u għax jiena dejjem
inħobb da kollu li nagħmlu jkollu ċertu sensu sugu, ġifieri jkun hemm mhux kemm anki kemm ngħid ċajta ġifieri tkun vojta u daqshekk għax isek irrid li jkun hemm ċertu ħsieb warajja. Allura U messaġġ ukoll. eżatt, u naħseb dik il-ħaġa tagħha. Ovvjament jiena t-talenti tiegħi huma tista' tgħid fit-tpinġija ġifieri għall-maġġor parti allura kelli nieħu dik ir-rotta ma kulħadd jista' jaqbad jagħmilha. Minn eżempju jikteb, eżempju kemm jingħaqad ma' soħara. Jista' dak li jkun forsi jitħajjar u forsi naf jagħmel artiklu kif qed tgħidu intom magħkom biex għandkom ġa kollox lest, il-pjattaforma kollox lest, ġast forsi jibatilkom u forsi jkun hemm dik il-partner jew tnejn kif qed tgħidu intom forsi dak li jkun jista' jagħmel il-biċċa tiegħu. Eżatt. Ġifieri idea tajba għax iktar jitlu nies magħkom fis-sens. Aktar ma jkollok parteċipazzjoni, ovvjament, aħna ovvjament ikun rridu naraw il-kwalità, ma jkollok ġifieri artikli nies li jiktbu eżempju anke nies li jpinġu u bda jkun hemm din il-kollaborazzjoni u bda ssir u hekk, di ovvjament tista' tikber, waħda tista' ssir iżjed frekwenti, ġifieri toħroġ iżjed frekwenti, in-nies stess li jkunu qegħdin fiha jkunu jistgħu anke jieħdu xi ħaġa, ġifieri jitħallsu tax-xogħol li jfisser li x-xogħol jibda jkollu wkoll anke ċertu serjetà, ġifieri ġieli meta l-affarijiet dejjem isiru volontarji, hija normali n-nies ħajprioritizzaw affarijiet oħra, allura fimtu naħseb darbohra fim dejjem tipposponi. Ġifieri dija xi ħaġa ovvjament aktar ma tikber aktar ma l-kwalità tista' żżid, aktar ma affarijiet jistgħu jsiru aħjar, ġifieri, aktar ma jkollok nies jipparteċipaw. U naħseb dik is-sebgħa tagħha, naħseb l-iskop dejjem hu li tibda, ġifieri, aħna qbadna, ddeċidejna għadna ħanibdew. U gazzetta mhux serja, ġifieri anke fis-sess ħin mhux jisek bħalma qed tippubblika ktieb jew comic ikun dak il-printed li ovvjament dak ukoll eżempju isiru expensive ħafna, ma tixtrixxihom għal 15 euro 20 anke l-artisti son sfurzati li ħajsaqsu għal iżjed għax ix-xogħol li fih mbagħad għandek il-printing cost. Imma il-ħaġa li mhix xi ħaġa li vera tittaħseb iżżejjed fiha hija gażetta ta' kull xahar għandek it-temi kurrenti xorta tittaħseb kif qed jgħid François bil-messaġġ, ġifieri importanti jkollok il-messaġġ fiha, ġifieri mhux kemm qed tikteb eżempju ġara hekk jew fim skont x'ikun ġara f'dak ix-xahar. Ma taqgħod kollox b'mod tad-daħq u b'mod li jagħmel sens li jagħmel messaġġ li tipproġetta dak il-messaġġ u ġieli n-nies jaħsbu wkoll. Eżatt, le, ġifieri għandkom ħafna, fimni, għax veru xahar, imma kif qed tgħid, ġifieri hemm ħafna xogħol barajja, ġifieri u qed narakom miftuħin anki għal ċertu idejat forsi dan nies li jitfgħu kif qed tgħidu jiktbu forsi jikkontattjawkom ħalli intom tistgħu tikbru u forsi iktar u iktar idejat, iktar u iktar gazzetti, forsi iktar frekwenti. Għax ma nafx, ġifieri naħseb. Dak hu l-iskop. U finalment li tiġi daħlu xi ħaġa minn dak li qed jagħmlu. Għax naħseb finalment. Forsi qed tagħmlu veru għax volontiera u bil-qalb u hekk ma tiddaħħal daqsxejn introjtu minnha din. Hija mela u le, u tista' sostni l-nfisha ġifieri. Eżatt, tissostni. L-iskopu li inti tagħmilha u li il-flus li tagħmel minnha terġa' titfgħu fil-proġett ġifieri u jekk inti tkun qed tagħmel profit u tista' titfa' żjed fil-proġett sewwa li jfisser li l-proġett għandu żjed ċans. Ikollok iżjed libertà wkoll. Iżjed libertà fiha finanzjarment. U mbagħad ovvjament meta inti tasal ċertu livell fejn qed tagħmel profitu sew, mbagħad ovvjament tista' tespandi u daħal nies. Kif jaħdem il-prinċipju speċi ta' kwalunkwe naħseb negozju. Imma fija di ġifieri li għandha tajba li naħseb nimmaġina kieku kollna nkunu eżempju persuna biss biex jagħmilha di kienet tkun tqila ġifieri naħseb. Fis-sens hawn min għamilha ma naħseb minn aspett ta' kitba. Ma naħseb diffiċli biex tagħmilha kull xahar u mbagħad nimmaġina. Naħseb jista' jkun hawn min forsi. Irid jagħmel ikun fuqha 24 siegħa probabbli. Naħseb il-ħaġa tajba hi wkoll li huwa wkoll xi ħaġa li nieħdu gost pjaċir nagħmluha ġifieri niltaqgħu niftehmu ġifieri u ġieli nqalgħu xi konflitti u jekk misak parti minnha x'imbagħad tara ħarġet u tgħid stja. Naħseb xi ħaġa tajba li forsi naf ma toqgħodux lura u kemm bżonn tnigges iktar ma tnigges nimmaġina n-nies taħdu pjaċir. Ġifieri dik ma tibżawx ġifieri għandkom xogħol tajjeb u temi differenti, ġifieri kulħadd jieħu gost parti differenti fiha. Ġifieri għandek minnhom ikunu aktar
sottilu iktar jisom entertaining biex niftehmu. U meta jkollok minnhom iktar forsi kemm xejn iktar fil-politika, ma mhix kollha kemmi politika, xi konna ħafna mistoqsijiet fuq dik, mhix kollha kemmi politika, imma issemmi anke mostly socio-political, ġifieri social commentary, x'inhu ma jiġru Malta, ċertu temi, jisu sa ċertu punt il-leħen tal-Malti. Sa ċertu punt. Dak li jgerger fuq ma b'mod imbagħad naqa' umur intelligenti mhux umur fejn kemm issemmi jew daqshekk. Ekku. Ma xu l-bezzu l-biżelu fl-ħam l-axħar. U d-dubbina minn fejn ġid il-dubbina? Dubbina xe induru speċi u ndejqu ġifiri. Fitta. Fil-fatti ġifiri, eżat, fitti ndejqu ġifiri, tifem. Morru kol fejja hemm l-irwejja jintnu għat tifem u forsi tiprofa tara xizzibem. Le, naħseb anka ġifiri l-ideja taħħa anka li ma tiħux li għannifisa daqsek bis-serjetà, tifem hija gazzetta umoristika, ġifiri għamissa. Ma meta tnigges ikun hemm xi ħadd xorta naħseb joqmos ħanejdu hekk, naħseb din qiegħda fil-kultura. Mela. Tagħna il-Malti speċjalment. Il-politika kif mitlu għall-politika jekk tiċċajta f'xi naqab xi lider jew xi ieħor. Essib xaħat joqmos. Għanejlek anke mux politika, l-lum il-ġurnata u persi kullħat sar daqxej ftit jew sensittivi ġiviri, għal ġiviri. U dak u għana mux għanatu għaz ġiviri, inti, għaxin wara kollox ġidija. Anki. Eżat, dak u l-iskop taħħaj ġiviri ċajta. U titaqbik n-nifsek u koll. U għasab iktar ma tkun etnigges iktar ħajja n-nisa jaqrawa. Naħseb jien ġiviri ma nafx. Le, dak eżempju xaħġa toħloq kontroversja ġiviri, in-nies jkun hemm interess u diversi bandi ġifieri. U parodija ta' ħafna temi korrenti kif ngħidu, parodija tagħmilha tad-daħ sitwazzjoni. Bħal eżempju di fuq il-kola, cost of living. All right. Il-kola. Il-tema tat-tieni waħda hija fuq il-kola. Il-kola u l-fiskun. Eżatt għax aħna għamilni fil-komik mbagħad eżempju għamilni jesu kieku kien xi kola, soft drink, ħafna nies vera kważi jaħsbu li hija kola. Cost of living. Redikolax għandek il-qamlu, ġifieri għandek aħna nħobbu il-lobby il-kliem, nħobbu ġifieri u l-qamlu. Eżatt nutilizzaw it-pinġi anka favorina ġifieri biex naddu żied il-messaġġ tal-kartun ġifieri f'dak il-każ. Ovvjament ikun hemm messaġġ wara dal-komik wara t-pinġija, ġifieri l-qamla, l-kola, għandek it-taxxi, inflazzjoni u għandek il-bolla. Il-bolla. Fetaħ il-bot. Fetaħ il-bot. Għonek dejjem ikollok it-temi xem fija, ġifieri pala topics. Il-topics ifimni dejjem jisna naqduhom, jisa xi drabi fil-bidu, xi drabi fl-aħħar, ma tantx hemm xi drabi struttura u fejn tintilef għax ma jkunx hemm struttura xorta ssib ruħek fija, ġifieri il-chaos, dejjem issib ruħek fil-chaos. Imma fl-aħħar mill-aħħar terġa' tingħaqad. B'xi mod jew ieħor fl-aħħar speċjalment tingħaqad. Terġa'. Ġifieri dik is-sabiħa tagħha, dik naħseb li għalija l-isbaħ parti minnha. Li jseb b'xi mod naqdu kollox. Naqdu it-pinġijiet ta' Redent, it-pinġijiet ta' François, forsi xi drabi jkun artiklu minn hemm, artiklu minn hawn. Ġifieri u naqdu kollox u jnexxielna dak il-mod hija li hija l-isbaħ parti tal-gazzetta. Proset naqgħa xogħol tajjeb, min nissuġġerixxi lin-nies illi jaqrawha u jixtruha. Ħafna outlets madwar Malta u għawdex xedin ukoll. Għawdex sissa le. Rridu morru għawdex, Rridu tmorru għawdex. Sewa, xlawċin segwuna ħna għan il-bawċin. Ejja, befem li jek eżempju kunem xaħat li ikollu xaħanut jew stationery jeku ikun interessat, nistaw eżempju nibatu ammont ta' kopi. Tiġi f'prasi. Għax il-raġuni li eżempju mux biex immorru aħna, ma xaħna jisna naħdmu għax anka ħna namlu deliveries ġifiri, immorru direttament, emmu nitfawm fil-stationery namlu speċi arranġamenti bil-return sistema. Allora, biex immorru għawdex ġifiri, għax press li kull xar, kull darba rinitilaw ġifiri, pero jek eżempju jem xaħat li jisu fimt interessat, nistgħu nippruvaw naraw. Anka ħwienet Malta. Aħna dejjem miftuħin li anka nħabbru li minnu interessati kollu anka bar, kafetterja, stationery li jkun jtibih il-gazzetta, aħna miftuħin, ġifieri m'hemmx limitazzjoni ta' fejn. Ovvjament iktar ma nixif nifirxu aħjar, ġifieri eżempju l-belt tiġanna ħafna, però jekk hemm ħwienet xorta interessati. Dejjem jistgħu jibatulna. Mela, għandek qed nagħmlu avviż. Tajjeb ħalli jifmuna. Kull il-ħwienet kollha illi jixtiequ anke bars eċetera li jixtiequ jġibu din il-gazzetta biex huma jkunu jistgħu jbeħħuha il-beżżu l-bieżel
les li jagħmilha speċjalment jekk hemm xi ħadd għawdex ukoll lest u għawdex m'hemmx. Sissa ġifieri m'hemmx. kikun hemm ovvjament ħajkollu suq iktar forsi għalih ngħidu hekk għalissa sakemm oħra jitħajru ġifieri jekk għamlu kontatt ma' dawn in-nies fuq il-website tagħkom jew fuq Issa għandna l-online. m'għandniex website Ora, fuq l-online. waħda. Fuq il-Facebook u fuq l-Instagram. Għandna anka email bezzulbizel@gmail.com palissa. Ġifieri se jbatunna dirett hemmhekk ukoll. Però tikkax Gmail ma jħallinix. eżatt, bezzul bizzel. Bezzul Bitzel. Bezzul Minna rizzel. Esgo dik oħra il-Marti dik hekk jagħmilha. Fil-fatt kien hemm min kellu diffikultà bl-isem, ġifieri, li ma nafx kif ġifieri, fis-sens. Naħseb għax Biex jippronunzjaw ġifieri. Iva. Imma mhux Martin ovvjament. Le, Maltin. Maltin. Ġifieri Martin ma ħossux iż-że, għandna Martin ma ħossux iż-że. Naħseb mhux għax ma jħossux iż-żu, naħseb għax inti diki meta eżempju kelma ma tantx tara. Fimtu. Ġifieri qegħdin ngħidu li għandna Martin, ġissaw nek ħammur fuq xi ħaġa oħra, qed ngħidu il-tikka, ġifieri l-ġie bit-tikka, iż-że bit-tikka. Lejx maqżuwax daw. Mhux Il-fons Maltin. Naħseb il-mod ta' kif inhi fis-sens il-frażi il-beżżu l-bieżel it-titlu tiegħu fimti tal-kalzetta il-beżżu l-bieżel, forsi ma nafx ma ddurilhomx għax. Anzi daqbel il-beżżul bieżel. Jew pereżempju qatt ma qalu beżżul, eżempju fimt, ġifieri. Ja forsi ma jafux x'inhi beżżul. Forsi għax ma jafux ukoll. Però eżempju skantajta ħafna nies jafu ġifieri t-tifsira tagħha wkoll u eżempju mhux l-istess tifsira eżatt eżempju kif in-nies jaraw għallum, eżempju dak pereżempju beżżul dak eżempju. Jisu sfortunat. Sfortunat, imma jisek aktar għax xi ħaġa tirdalu l-enerġija minnu, fimt għandek dik l-aspett fimt ġifieri, imma mbagħad ħadet ix-xeħta żjed ta' sfortunat u hekk ġifieri u nies jużawha ġifieri l-beżżul fimt beżżuli. Għandna Malti mhux qed ngħidu jiktbu bil-Malti, qed ngħidu ma jaqraw issa l-problema, biex jaqraw bil-Malti ġifieri l-problema. Le hemm problemi. Ġifieri di naħseb ġenerazzjoni ta' under 30 qed nimmaġina jew under 20. Le daw kien hemm min kien akbar minn hekk ġifieri. Fis-sens meta ngħid ma kinux kapaċi jarawha rawa ħażin naf il-beżżul biżel beżżul bieżel. Isek kemm diffikultà, ma nafx. Għax fuq l-internet ċewwa niktbu forsi ta' bitse, dobbli. Jista' jkun għalhekk ukoll. Jista' jkun. Ġifieri jista' jkun li dil-fattu li m'għandniex il-keyboard ħanejdilha hekk fil-mobile jew whatever ma jniżlux il-keyboard u tikteb bil-Malti, bil-fons bil-Malti qiegħda biż-żmien. Taffetwa bil-fors, ġifieri. Mhux tal-li m'għandniex grammar tajjeb bil-Malti. Jista' jkun li meta jaraw it-tikka eżempju forsi għax ħafna jaqdu l-kliem bil-Malti, ġifieri. Jekk eżempju ma jaqrawx kodba mill-Malti, jekk ma jaqrawx artikli bil-Malti li l-artikli eżempju online huma ġifieri bil-karattri daw Maltin. Ġifieri jekk ma jaqraw xejn daw u jittajpjaw biss fuq eżempju il-mezzi soċjali u ma jużawx daw il-karattri ġifieri tal-tipa. Mela f'dak il-każ iwa, jaf jien naf ikunu sorprenduti, eżempju, ma nafx kif, imma qed ngħixu fi żmien strampi ġifieri fejn eżempju di raġuni minna wkoll għal ħloqnija speċifikata bil-Malti, għax hawn min eżempju għax ma tagħmlux qed issibu daqsxejn naħseb diffikultà forsi naħseb ikomiltu bl-Ingliż u biex rabbi ħadd bieħu iktar fis-sens. Ħajkun ħafna barranin ikunu interessati u hekk imma l-iskop kien iżjed li aħna rridu ikun prodott Malti. Eżatt, ikun prodott Malti u nraw mużja dik il-kultura ġifieri fiha għana nħossu li qiegħda tmut ġifieri f'kollox ġifieri. Għandek ħafna Amerikanizzazzjoni ġifieri li ilha sew issa ġifieri li sbaħ 30-40 sena ġifieri li u ovvjament iktar ma jgħaddi żmien iżid ġifieri u l-kultura fiha nnifisha qiegħda tmut ġifieri u l-kultura mhijiex biss forsi n-nies jieħdu xi ħadd tal-kultura hija forsi li għandha x'taqsam eżempju ma' reliġjoni u eżempju għandha x'taqsam ma' affarijiet aktar tradizzjonali ma' mhux di l-kultura. Kultura tista' tkun sansitra di eżempju gazzetta li toħroġ regolament tista' tkun xaħat li ħoloq logħba tista' tkun di tidħol fil-kultura aktar ma' nies jiddeseminawha u jużawha u fimtu u jipparteċipaw u x'inhu ġifieri tiġi parti mill-kultura. Xi dak huwa qed mill-iskop għax irridu nrawmu ngħinu nħoss li llum il-ġurnata ma tantx hemm sforz biex isir dan ġifieri. Fija għat nobla ħajdela jek minn nfisa illi jisma aħna għat nagħmlu bil-Malti, qed nikbu bil-Malti biex narġgħu nrawmu l-Malti u n-nies jaqraw bil-Malti u il-Malti ma jintisix fl-aħħar mill-aħħar ġifieri kif qed tgħidu intom u l-inkom ma tintisix u.
l-lingwa ma tintisiex l-aħħar mill-aħħar. Anka nużaw niprofa anka fil-artikli u anka fil-comics nużaw ċertu kliem li ma jintużax daqshekk komuni u anka eżempju nitkellem ma' ċertu nis speċa nurjom il-gazzetta jgħidu li dik xi tfisser u jkunu Maltin ġifieri. Imma anka tista' trawhem ukoll li t-turisti l-barranin anka l-barranin qed jgħixu Malta għandhom xi ħaġa li jistgħu wkoll jużaw bħala mod ta' jitgħallmu xi ħaġa ġdida anka kemm mit-temi kurrenti u jisom aħbarijiet li jiġru kif ukoll mill-lingwa. Għax affarijiet tal-adulti bħala mod aktar intelligenti mhux daqshekk isek ta' fin titgħallem il-lingwa jkunu vera bażiċi bħala kif jużaw il-grammatika. U l-vokabolarja ma tanċaw. Ġifiri, xaħġa li jisom ma jħossom ġaqsek banalizzati li jistaw jitalmu l-lingwa ma b'mod jisu f-stat naturali li gazzetta li il-lokali jaqraw ma la jinħan naqraw kol ħalli nitallem il-Malti. U kol inizjattiva tajba. U ma kienx ħafna ansi barranin u kol faħruwa. Għanna barranin li faħruwa ansi toġobom. Il-fat li ma jafux Malti. Imma tinspirom xi ħaġa li jew xi ħaġa lokali li naqa' differenti li mhix xi ħaġa klixe jew isa l-istess jew bla sugu. Toħroġ mill-gazzetti l-oħrajn ġifieri tispikka di. Apparti gazzetta anke prodotti Maltin, tista' fimt għandha xi ħaġa differenti minn prodotti Maltin, ġifieri li nħoss anke il-fatt li apprenditu fiżika mhux dak qed ngħid prodotti ġifieri hija differenti. Fis-suq Malti. Fis-suq Malti, żgur. Di eżempju insertajta fil-comics ukoll li hawnhekk għal ġifieri forsi hija mhux magħrufa minn ħafna manna xena tal-comics Malta, ġifieri mis-sens ta' Kont ħansaqsika li ġifieri imma mhumiex miktubin għal maġġor parti bil-Malti, hemm ħarġu ġifieri fil-passat maħabba vera eżempju anke għandek oħrajn ġifieri llum il-ġurnata li qegħdin jagħmlu comics bil-Malti, imma l-industrija hija żgħira orrajt, imma l-artisti li jafu jpinġu n-nies ġifieri kittieba stess mhumiex jħolquhom bil-Malti u jiena kważi insaqsi lil nifsi ngħid nista' nsejħilhom comics Maltin ġifieri għax fl-aħħar naħseb li jagħmel prodott Malti hija l-lingwa ġeneralment għax jekk ħadd tgħidli le ma eżempju ara hemm il-kopla tal-Mosta eżempju, le ara daħħalt fimt il-karozzin, le daħħal ma dawn huma elementi Maltin jagħmluha gazzetta bil-Malti għax jekk eżempju tista' tmur pajjiż u eżempju jekk gazzetta qed issir f'Malta s-sejda. Tista' tgħid jew issir minn Malti li qed jirrappreżenta elementi Maltin, imma il-lingwa hija fl-aħħar waħda mill-aktar affarijiet bażi ta' nazzjon, ta' pajjiż, ġifieri tżomma kemm jista' jkun. Tagħmlu ġest ġifieri tajjeb ħafna ġifieri naqbel magħkom, ovvjament ħad tkun iktar daqsxejn diffiċli forsi iktar milli kieku għamlet bl-Ingliż qed nimmaġinaw għax tilħaq x'għandik li għandna meta nitkellmu bil-Malti jew ikun prodott bil-Malti ħaneqpaw fil-lokal Malti, mentri tkun bl-Ingliż forsi tista' tesportawha jew naf il-bieħ barra minn Malta għax naf jien. Għalkemm għandna diġà min suġġerixxew anke minn barra ċivejna nies li jridu eżempju ċertu postijiet, ovvjament nafu li hemm min l-Awstralja u kien hemm min ġifieri kuntatt. Maltin dal-Awstralja. Maltin dal-Awstralja u tal-Kanada ġifieri ftit l-Amerika. U hemm Maltin qegħdin barra minn hemm min u naħseb uħud ikunu jridu jien nissuspetta wkoll għax tfakkarhom fart welidhom speċi ġifieri għalkemm ġenerazzjonijiet ta' ovvjament li twildu hemm issa Awstralja mhumiex art welidhom ma jinnaf għalhekk jitolqod ċertu etajiet kwar. Tfakkarhom forsi ikun rridu jafu x'qed jiġri hekk ġifieri. Kieku qassa nimmaġina bl-Ingliż għax anke ngħidu tkun bl-Ingliż. Anka t-temi, ġifiri, apparti li ma jaħdimx. Imma anka t-temi, it-temi t-interessom in-nies fuq kollox, tkun bl-Ingliż, ġifiri, għax jenejdu jek tmur barra. Għanna vinta tmur Italja. Mux ħatmur tajba. Xerta mux ħatmur tajba. Għax ġajt korrenti fuq Malta, ġifiri le. Tittoġobom verament għax jgħidu il-lallu kemm jafu jpinġu jew kemm Kważi mbagħad tibbiddel il-kunċett tagħha kollu li tispiċċa tagħmel xi ħaġa internazzjonali, ġajt korrenti internazzjonali. Eżempju l-qarrejja ta' Charlie Hebdo jew ta' l-artisti Franċiżi maġġor parti. Orrajt għandek min forsi barra mill-pajjiż, imma maġġor parti nimmaġna l-qarrejja. Minnu frankofonu min jitkellem dik il-lingwa ġifieri nerġgħu niġu għall-lingwa hija li Eżatt l-lingwa hi. Tħollu torbot. Ma Franza għax għandek, ġifieri apparti li għandek diversi pajjiżi kienu bil-Franċiż. Wara konċi eżempju li di inti tista' tasal sa punt. Ovvjament. Minħabba l-ammont ta' nies, ġifieri, fim min jitkellem il-lingwa hekk. U naħseb hemm urġenza fija wkoll is-sens li vera għandna lingwa qiegħda tmut iżjed u iżjed u naħseb
li kollok prodotti li joħorġu, eżempju reċentament kien hemm prodotti tal-kartil tal-lob u hekk li qed joħorġu bil-Malti board games li ħaġa tajba ġifieri. Anke jekk jiena anke forsi eżempju mhumiex ġifieri ġi jkun qatat anżieħ mis-sens li eżempju jinnaf jħaltu ftit eżempju l-Ingliż mal-Malti, imma talaqqas u attentat għax vera hija lingwa li qiegħda tmut iżjed u iżjed nista' nifhimha ġifieri għax m'aħniex pajjiż kbir, ġifieri mhux ħafna nies jitkellmuha, ma ħsibu ħafna pajjiżi fid-dinja eżempju m'għandhomx eżempju popolazzjon kbir u jħobbu jippreservaw kemm jista' jkun dak li għandhom ġifieri. U aħna l-Malti dejjem konnek naqrek jisa ġifieri ma tantx nirrispettaw daqshekk dak li għandna u forsi għalhekk il-kwalità tal-prodotti ta' dak li nagħmlu mhuwiex ta' ċertu livell ġifieri xi drabi m'għandix taqsam kemm għandek nies, vera għandha aspett, imma ġieli it-tip ta' nies li għandek, fimt? Nies li għandhom motivazzjoni, nies li jridu jwettqu xi ħaġa, fimt? U għandna tendenza dejjem inħarsu l-barra, fimt? Lil mill-libħra tagħna, fimt? Ara xemm, ħanipprova nagħmel bħalhom, nipprova nimmimika huma, imma mhix riċetta li taħdem għax imbagħad fl-aħħar jiġi il-barani jew jara x'għamilt u l-probabilità li ħajħetok biċċajta jitħaq bik għax jekk ħad tipprova timimika dak li hemm barra m'intix ħad toħroq l-istess kwalità. Aħjar toħroġ b'xi ħaġa tiegħek u tiegħek dik l-ispinta ġifieri lokali tiegħek u tiġi rispettata. U naħseb għalhekk hemm barrani eżempju li toġobhom ġifieri għax qed jaraw li hija bil-Malti li hija xi ħaġa li ġifieri għodha ġdida ġifieri allura. Dak Li għandkom prodott tajb ħafna, eccellenti ħanejdlek, u l-fatt li milkomx ħafna dalma fuqa, iktar u iktar friska għadkom tibdew u prodott huwa tajb immens tajb ħafna. Ġifieri jinnafguralkom li tabdu, ma għandkomx għalfejn ma tabdux, ġifieri ma tmexxu taqtawx qalbkom fuq għaddejjin ġifieri u ħanaraw iktar minn mix-xogħol tagħkom ħanejdlek tajjeb, ġifieri nisperaw li jiena forsi appella awtoritajiet biex nies bħalkom u nies li qed jieħdu din l-inizjattiva jgħinukom bħala finanzi, forsi jekk mhux bħala finanzi, forsi. Le ħana għandna x'ismu maħna. Min għandkom? L-Art Council aħna ġifieri. L-Art Council kon ħansaqsik. Kon applikajna ġifieri. All right, l-Art Council tikom ġifieri, l-Art Council ta' min insemmu għax. Dik hija kienet tajnuna kbira il-printing jiswa ġifieri fl-għamla kull xahar. L-ikbar budget huwa l-printing. Ġifieri nsibu għajnuna mill-Konsil tal-Arti uġa. Applikajna sew qabel ġifieri, tifhem. U l-iskop tagħha imma b'differenza ma' proġetti oħra, ġifieri li jiġu finanzjati li ħafna proġetti għandhom tensa jkunu fissi, ġifieri jieqfu ta' darba. Aħna dak mhuwiex l-iskop tagħna, l-iskop hu li mhuwiex defini, ġifieri beda ximkien. Qed jaqpaw ġifieri tiqtulkom fis-sens li huma jagħtu ġifieri fondi jekk tapplikaw tkun interessanti ġifieri jtuk, imma ħafna proġetti għal maġġor parti huma ta' sena saret u għaddiet. Aħna l-iskop tagħna ġifieri li bdejna u nibqgħu għaddejjin u dik naħseb kien hemm ta' interess. U toqgħod tapplikaw kull darba jew xi ħaġa faċli. Le għax l-iskopu li tagħmel. Għal-fondi tibqa' tapplika jew xahar. Tista' terġa' tapplika. Mhux kull xahar, inti tapplika jkollok timeline. Pakkett, orrajt. Jkollok eżatt isek pakkett. Aħna dik kienet li proponejna isma' noħolqu gazzetta ta' kull xahar. So, huma infatti dik li ġra interessatom ħafna l-fatt li kif qed jgħid Franz mhux eżempji bħal play li tkun ta' darba u daqshekk u tawhom il-fondi għal dik il-play, tawhom fondi fimtu b'somma sew u daqshekk u mbagħad xajġri play oħra ma inti għal proġett wieħed fl-aħħar mill-aħħar fil-każ tagħna kien ta' kull xahar. U għalissa huwa startup jista' jkun forsi aħna il-goal tagħna huwa li tiġi self-sustained. Ġifieri li naqalaw biżejjed flus, naqalaw biżejjed liħ mill-sales li tkun self-sustained li m'għandniex għalfejn nerġgħu napplikaw għall-fondi wara dik is-sena. Issa jekk le, anke għalhekk nirridu nibqgħu għaddejjin u tkun ta' suċċess u nies jogħġobhom, nistgħu nerġgħu napplikaw għall-fondi. Jekk kun self-sustained ġifieri ma jbqgħux tkun fondi? Le, jekk tiġi dik is-sena, ma nix għalfejn napplikaw għall-fondi jekk tiġi self-sustained. Ma jekk inti tapplika mhux ħajtuk. Ma jtukx għax u ma jgħinu għal-maġġor parti dak li hu vera ġdida mill-bidu ġifieri. Għax jisek biex tmur sana tgħid issa ġejt tagħmel. Jekk taqla ċertu qlieħ. Tarġa forsi. Jekk terġa' taqla ħlieħ mhux kellha kulħadd jista' japplika għall-fondi. Ovvjament kieku nerġgħu napplikaw għall-fondi fejn. Ma tista' tgabbar forsi.
Le, eżatt, dik tgħinek tkabbar ma mhumiex, imma naħseb il-fondi li tuk tal-bidu inti tkun responsabbli tqassam sew tara fejn titfoħħom dawk il-flus, fim tħalli inti kemm jista' jkun u dak l-iskop tagħna li fim matul din is-sena ġifieri aħna bdejna minn Ottubru ġifieri sek id-dawra tal-kalendar tiġi f'Ottubru aħna ġifieri il-bidu tagħna. Allura ma li nerġgħu niġu għal Ottubru nkunu diġà ħloqna pjattaforma sew, ġifieri Komunità. dak kollu li stajna nibnu bħala struttura kemm jista' jkun nibnewa L-ewwel sena. Eżatt, fl-ewwel Anka sena. nkunu liberi ma jkollniex restrizzjonijiet minn mhux li għandna xi ħafna ta' Ekku ħansaqsik ħedin ukoll M'għandniex interessanti. restrizzjonijiet ta' barra minna u mal-Arts Council ġifieri, ma X'inhu ma daru restrizzjonijiet? Ġast insaqsik għax le ġifieri għax ma taħsibx li forsi għax hemm wieħed forsi se jassumi li jkun hemm forsi xi restrizzjoni forsi b'xi temi jew hekk, ma sissa l-inqas ngħidu hekk. Il-prodott ħareġ u qed jintoġob ġifieri għax as-saċ m'għandu xejn fim ta' barra minna u m'għandu xejn li qed jattakka xi ħadd fim tanka. imma sowwat jekk inti għandek tattakka, kull dritt. tattakka, Le għandek għandna kull kull dritt. dritt, le għandna kull dritt, ġifieri għalhekk qed ngħid, ġifieri m'hemmx as-saċ termini li ovvjament il-proġett aħna preżentajnieh, dan huwa l-proġett mhux għadna ħana gazzetta f'daqqa waħda minna film. Taf Hija, ovvjament iżomm. Fuq tema la Dawk it-tip gazzetta. ta' affarijiet. Linji gwidi Dawk il-gwidi. ħadd tagħmel xi bidla drastika ta' ġornom ma l-bqija libertà fiha kif suppost, ġifieri kif għandha tkun. mhux hekk? Fl-aħħar. Ġifieri Inti naħseb skont il-Kostituzzjoni tista' tikteb u tagħmel li espressjoni trid. tal-arti. Eżatt, espressjoni tal-art, l-art ma fuqkom li tiktbu. Naf forsi tattakka għall-argument, tattakka għall-Prim Ministru, per Eżatt, eżempju. Għal-ħajs iġi għaxin esma' għeddukom il-fondi, għana da, speċi t-tqot attent. Għalek għal saqsikom hemm dawn il-tip ta' Le, restrizzjoni. memx. Alright, Memx. tajjeb, Imma għedin fuq triq tajba l-mjenu, tajjeb. Ġifieri u l-fondi tgħinuna ġifieri anke Ħares le. tgħinuna ħafna minn dak l-aspett, imma overall. Le, jiena ħoss li huwa bidu tajjeb ġifieri u għastemmen kif tliet xhur għaddew ġifieri għax niftakar ġifieri għadna nagħmlu fuq-ewwel waħda u ġifieri u naħseb tagħmilha xi ħaġa interessanti li aħna l-aktar ħaġa li tinteressana hi naraw l-udjenza tagħna kif irreaġixxu għaliha fimti x'tip ta' domanda jibda jkun hemm ġifieri anke il-kummentarju tan-nies x'oġobhom minna x'ma ġifieri da huwa kollu ġifieri bħalissa jisal fażi mhux ħanejdilha sperimentali mis-sens fejn aħna nagħmlu xi bidliet kbar fiha, imma hija fażi sperimentali mis-sens ta' kif qed kabbar u niskopru anke l-udjenza u hekk ġifieri qed tifhem. Għandkom fejn tikbru u tkabru traw in-nies Għax ridu. nkunu nafu eżatti minni, għax fl-aħħar mill-aħħar mhux qed inbiħuha aħna, qed inbiħuha ħanut, issa tal-ħanut mhux ħajqgħod jgħidlek isma' ġi raġel ta' 25 sena, ġi mara ta' 35, mhux ħajqgħod fim ġifieri u jew eżempju għandha dik l-interessi, jew għandha dik Mandej dak il-hobbies. il-feedback. Ġifieri ma dak il-feedback, ġifieri għalissa għadna niskopru sew min it-target audience u għadha mħalta pjuttost b'mod kbir l-iktar li għandna analytics ta' Instagram u ta' Facebook. Ekku ħanejlek. Dawk l-iktar li għandna, imma mill-bqija Għandna ftit. fiżikament differenti imma. Kemm għandkom followers fuq il-Facebook, insaqsik. Fuq Instagram naf li għandna xi followers. xi 260 fuq Instagram fuq 207 Uwija, uwija, għal-average. importanti. Għax aħna u Malta. fuq Facebook nanqas. Facebook nanqas. Aħna u Malta diffiċli biex jagħmlu follow ħafna l-Marti. Iva, Qed ninnotajjem. Ma jkun ħafna nies li jraw xorta jisli. Taqla f'wiedek biex jaqli xorta jitlu jaraw, ma taqla f'wiedek biex Ma jagħmlu nafx. follow. Ġifieri u dana bl-aħħar mill-aħħar ħajkun jafu x'inhu hija Jekk issegwi- u intom tkunu tafu. Jekk issegwi tiġi hija ta' vantaġġ għalik għax Eżatt. titlaqlek m'għandek bżonn Eżatt, tfittex inti ġifieri. eżatt. Ma din anke ħana esperjenza, ġifieri naħseb kull ħadd esperjenza. Aħna naħseb jiena għalija ma tagħmilx daqshekk differenza kemm ikun hemm kieku segwaċi fuqha l-aktar għax naf li naf u fiċ-ċert li hemm segwaċi li qas biss isegwu fuq il-soċjali. Dik l-importanti din. Għax hemm nies li huma ta' ċertu età li huma minn ġenerazzjoni oħrajn għax di għalla volja hija mirata ġifieri għal kull età apparti ovvjament it-tfal għax it-tfal mhux ħajfmu daqshekk il-kontenut fiha. Forsi da ġifieri ma m'hemm xejn ġifieri laqqas tista' tgħid li hu oxxen jew hekk fih. Imma ġifieri għat-tfal mhux ħajfmu mhux ġifieri istampi biss tista' tgħid. Għalkemm l-istampi naħseb jiġdu. Jiġbidhom. Forsi tixbet Anke kulur, il-tfal. Għadilhom ara ma fimtu
Forsi mbagħad l-adulti tolgħu. Eżatt, Tama. Ġifieri, eżatt. imma Mbagħad ma tinteressomx iżjed it-tfal għax jisek ħajf ma ġifieri mbagħad il-kuluri ta' sek. Is-satirika mhux sejf mu daqshekk. Le, le, mhux Tfal ċertu għata. Imma minn kollox. Ikunu jaraw ġelt korrenti biex tifhem li tkun qed tara ġelt korrenti wkoll. ekku La bbażata fuq. Ma dik li għandna tajjeb li huwa prodott fiżiku. U l-fokus huwa fuq il-fiżiku. Ġifieri jista' nippreferi li n-nies qed imorru jixtru jew jinteressawhom li eżempju jmorru l-stationery viċin tagħhom jew ħanut li jiffrekwentaw u jmorru jaraw il-gazzetta. Kien hemm eżempju ħwienet għalunna kemm jitlu jixu l-gazzetta jitilqu. Ġifieri hemm nies li huma interessati biss fil-gazzetta u nippreferi dik milli konna ħafna followers jew ħafna likes, ħafna interactions. Imma kollox tajjeb li l-kelma tixxerret, ġifieri dik l-importanti li tixxerret. Ma xerre dik ta' ikun ħafna nies li qed jaraw forsi isma' l-ħaġa li jmiss. Innaf. Ekku, jarawha fuq. Tifhem ħajkun hemm mbagħad imorru jixtru ħwienet ovvjament minn ħwienet irdu jixtru. Anke jkun hemm engagement, ġifieri preferi anke pjuttost milli follow engagement ta' kummenti, tieni il-feedback, tieni fehmt eżempju xorġbitek jew eżempju ħirġa li ġejja fejn kemm jiena xitat jew hekk ikollok dik l-emozzjoni, dik il-konnessjoni. Aħna wkoll nixtiequ dik il-konnessjoni anke mal-udjenza tagħna. Ekku, kollox jien veru, ġifieri da. Kollox ma kollox. Kollox ma kollox. Ekku, nixtiequ anki nibdew forsi b'xi mezz nieħdu sehem f'ċertu avvenimenti wkoll li s'issa ma tantx sibna parti dik il-Comic Con ġifieri ma dik tgħinna wkoll, eżempju fl-avvenimenti u hekk. Ġifieri biex nifirxu żjed nipparteċipaw fihom ġifieri. Ġifieri naħseb huwa hekk bitu tajjeb kien ngħid tal-maġġor parti. Ekku. Mela, naħseb nista' nagħlqu l-programma u jien interessantissima jiena naqbgħu nsegwu anke min-naħa tagħna ġifieri u Naġġa nawgurawkom ġifieri tibqgħu sejrin bija din. Mela, nsellem il-followers tagħna, narġa' ngħid biex jaqraw il-gazzetta jagħmlu follow ħalli jkunu x'inhu għaddej fuq il-Beżżul Biesel u tkunu tajnuna anki b'dan il-mod. Minn hawnhekk, nsellmilkom grazzi Franz u Jessica, u x-Franz għax dejjem niftakar. François, Franz tajjeb. Franz biżejjed. Bil-Malti, Franz bil-Malti. U Jessica. Ekku. Tajjeb. Mela, nalqgħu il-programm. Grazzi. Grazzi. Grazzi.